Jum wara li ġiet ippreżentata l-inkjesta pubblika, il-Ministru Miriam Dalli għażlet li minflok twieġeb dwar min se jirfa' responsabilità tinfex f'attakk partiġjan kontra l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u meta mistoqsija għal darba darbtejn jekk hi bħala Ministru tal-Kabinett hix se ġġor responsabilità għażlet illi tfarfar. Għatta dwar fa' responsabilità politika, rajna n-numru tal-riżenji u minnaħa tal-Ministri xejn. Qed nassumi li qed tirreferi għal dak li beda jgħid Bernard Grech il-bieraħ għaliex l-inkjesta pubblika kienet ċara wkoll dwar dwar min għandu jerfa' responsabilità Ministru. L-inkjesta pubblika qalet bl-aktar mod ċar li ser tkun ċara dwar min għandu jerfa' ir-responsabilità. Mistoqsija direttament jekk hi bħala Ministru li kienet responsabbli għal Malta Enterprise tħoss li għandha terfa' responsabilità u tirriżenja, Miriam Dalli għażlet li taħrab mill-mistoqsija u tgħid biss x'għamlet tajjeb hi fi żmien li kienet il-Ministru responsabbli. Dan meta l-inkjesta pubblika bl-aktar mod ċar qalet li Ġan Paul Sofija miet f'sit li ma kienet ikkontrollata mill-ebda awtorità regolatorja u l-ħtija ta' dan taqa' biss f'ħoġor l-Istat. Il-żmien li għamilt responsabbli għal Malta Enterprise daħlu wkoll numru ta' bidliet li konvinta li ser ikomplu jiżdied aktar xogħol fuqhom. Intant mistoqsija wkoll meta se jiġu implementati ir-rakkomandazzjonijiet il-Ministru ma tatx timeline ċara u lanqas forma ta' idea dwar meta se jidħlu fis-seħħ il-punti li tqajmu mill-bord tal-inkjesta.